it-tbassir se jitwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Ejja Pets. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Salmilkom u nilqakom għal edizzjoni oħra tal-programm it-tbassir fejn fil-minuti li ġejjin jiena se nagħti ħarsa lejn żewġ logħbiet mill-kampjonat Ingliż u żewġ logħbiet mill-kampjonat Taljan. Ħanibda mill-kampjonat Ingliż. Għandna żewġ logħbiet mill-aktar interessanti. Manchester United kontra Tottenham Hotspurs u Liverpool kontra Manchester City. Manchester United kontra l-Spurs, logħba li ovvjament il-United jibdew bħala favoriti anki wara il-riżultati pożittivi li kisbu kemm ilu fit-tmum tat-tmexxija tat-tim Michael Carrick. United li ovvjament jimmiraw li jiksbu it-3 punti biex ikomplu fil-ġlieda tagħhom biex jiksbu ir-raba' post li jkun ifisser post fil-UEFA Champions League tal-istaġun li jmiss. Minnaħa l-wara Tottenham ovvjament staġun diżappuntanti bħalma kellhom fl-istaġun li għadda, maqtuwajna l-kollox mill-ġlieda l-post fl-Ewropa, però ovvjament mhumiex tim ta' min jarmihom, għandhom livell tajjeb fl-iskwadra, naħseb li jistgħu jagħtu logħba lil-United. U għalkemm nemmen li l-United jibdew bħala favoriti ma neskludi xejn li din il-logħba tispiċċa fid-draw. Liverpool kontra Manchester City, il-Champions renjanti kontra l-aspiranti li qarreb tal-kampjonat. Logħba ferm diffiċli għat-tim immexxi minn Pep Guardiola filwaqt li Liverpool għalkemm nistgħu ngħidu li huma maqtuwa mit-taqtija r-reb tal-kampjonat, ovvjament jagħmlu minn kollox biex jiksbu it-3 punti biex ikomplu fil-ġlieda tagħhom li jiksbu post fil-UEFA Champions League fl-istaġun li jmiss. Logħba li għandha tkun logħba mill-aktar interessanti, żewġ timijiet li għandhom livell mill-aktar għoli fl-iskwadra. Naħseb li peress li ħajibdew home Liverpool jibdew bħala favoriti għal din il-partita. Ovvjament Arsenal jittamaw li Liverpool jagħmluhom favur u jelbu lil Manchester City biex jekk dan iseħħ u l-Gunners jirbħu l-logħba rispettiva tagħhom, it-tim immexxi minn Arteta ikompli ikabbar il-vantaġġ f'ras il-klassifika. Fil-kampjonat Taljan, żewġ logħbiet ukoll interessanti, Sassuolo kontra Inter u Juventus kontra Lazio. Sassuolo kontra Inter, Sassuolo tim li għadu tiela mis-Serje B, però huwa tim perikolus u insidjus. Nemmen li Sassuolo kapaċi jagħtu logħba lill-leaders tal-kampjonat Taljan. Ovvjament Inter jibdew favoriti li jiksbu 3 punti u jżommu il-vantaġġ li għandhom f'ras il-klassifika fuq il-ġirien Milan, però żgur mhux ħatkun logħba passiġġata għat-tim immexxi minn Christian Kivu. Għaldaqstant tal-kemm kif qed nemmen li Inter jibdew favoriti, naħseb li tkun logħba diffiċli, speċjalment jekk Inter idumu ma jiftħu l-iskor. Juventus kontra Lazio, Juventus li għaddejjin minn vena tajba, Lazio li għandhom ħafna problemi interni, players li jitilqu, transfers ftit li xejn jiseħħu, naħseb li hemm disgwit ukoll bejn il-President u l-coach, bejn Lotito u Sarri. Lazio li ovvjament bħal dejjem għalkemm huma tim li mill-players tiegħu jagħtu qalbu, però il-livell huwa kemm xejn nieqes meta kkumparat ma' timijiet oħra ewlenin fil-kampjonat Taljan. Min-naħa l-oħra Juventus jittamaw li jiksbu 3 punti minn dan il-konfront f'darhom biex isaħħu ir-raba' pożizzjoni u jittamaw li Napoli
u Milan jiżolqu biex ikomplu jitilgħu il fuq fil-klassifika fl-istess waqt li jittamaw li jkomplu għaddejjin bil-vena tagħhom li qed juru minn duħat mexxija tat-tim Luciano Spalletti. Għaldaqstant il-passir tiegħi għal din il-logħba huwa rebħa għal Juventus. Infakkarkom li dan il-programm jiġi miġġub lilkom bl-għajnuna ta' Ejjebet. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni. Ejjebet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Ejjebet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Merħba lura l-programm id-bassir fejn issa sejri nagħtu ħarsa lejn il-konfronti l-aktar interessanti li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa fil-futbol lokali. L-aktar logħba importanti li ser ikollna fil-Kampjonat Premier ser tintlab nhar il-ħadd li ġej fil-11 u ser tlaqqas żewġ temijiet li jinsabu fil-quċċata tal-klassifika Gżira United u Florjana kontra xulxin. Wara li żewġ temijiet kisbu żewġ dwarijiet ta' xejn b'xejn f'nofs il-ġimgħa kontra ir-rivali għal postijiet ewlenin, il-Maroons kontra Champions Hamrun Spartans u tal-Irish kontra Ġirien Valletta, il-pressjoni tinsab fuq iż-żewġ timijiet biex jiksbu 3 punti u jibqgħu jżommu l-quċċata tal-klassifika għalihom. Dan il-konfront ser jintlab fil-ground li jew fl-isfond ta' dan l-intervent, jiġifieri iċ-ċentinarju ġewwa ta' Qali. Wara s-suċċess faċli miksub il-ġimgħa li għaddiet kontra Birżebbuġa St. Peters, Balzan ser ikun qed ifittxu li jkomplu l-ħarba tagħhom fl-ewwel post tal-kampjonat BOV Challenge meta nhar il-ħadd fis-Satej ġewwa l-Victor Tedesco Stadium, it-tim ta' Andrew Cohen jisfida t-tim ieħor li attwalment qiegħed ifittex post fil-promozzjoni, Melita. It-tim immexxi minn Brian Sajt jinsab fit-tielet post b'26 punt, tnejn inqas minn Birżebbuġa St. Peters, li din il-ġimgħa min-naħa tagħhom ser ikunu qed jiltaqgħu kontra Santa Luċija ġurnata qabel fl-istess ħin, fis-Satej, fl-istess ground il-Victor Tedesco tal-Ħamrun. Kapaċi l-Ġiljaniżi jelbu lill-favoriti Balzan u jiftħu telli għal promozzjoni beraħ, jew ser naraw li t-tim tal-President Tagliaferro ikompli jsaħħaħ l-ambizzjonijiet tiegħu biex ifittxu jerġgħu jaqbdu t-triq tal-Istedjum Nazzjonali u tat-Tony Bezzina Stadium. Qabel ma nagħlqu, infakkurkom li dan il-programm jinsab disponibbli fuq l-istazzjon uffiċjali tal-YouTube tagħna. Inħeġġukom biex issa segwu l-kwoti tal-aqwa konfronti li għandna mill-Premier League Ingliż u Serje A, ġentilment offruti lilna mill-isponsor tagħna Ejjebet, kif ukoll il-previżjonijiet tiegħi għal konfronti kollha li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa sew mill-jowħed il-Kampjonat Premier kif ukoll mill-Kampjonat BOV Challenge. Infakrukom ukoll fil-messaġġ tal-isponsor tagħna Ejjebet. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Sakemm nerġgħu niltaqgħu nhar it-tnejn li ġej għal programm ieħor mis-sensiela Botta u Risposta, jien Antonello Abela nsellmilkom u nawguralkom il-lejl it-tajjeb. Ħudu ħsieb. L-aqwa esperjenza lokali fuq Ejjebet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. Ejjebet.com. Dejjem ilab b'mod responsabbli. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat Ejjebet. Dejjem ilab b'mod responsabbli.